Żmien il-miliet għal darb'oħra ta' prova tal-ġenerożità tal-Maltin meta fi ftit anqas minn 3 ġimgħat bejn l-14 ta' Diċembru u l-1 ta' Jannar inġabru 9,176,000 euro f'erba' kampanji organizzati. ċifri miżmuma minn Television Malta juru li din is-somma ma kienitx l-ogħla miġbura f'dan il-perjodu ta' 3 ġimgħat, iżda kienet 1,330,000 euro aktar minn kemm inġabru bħal dan iż-żmien sena fl-istess kampanji. Ras għal ras, kull persuna f'Malta tat 18 euro u 35 ċentesmu f'dawn il-kampanji li jfisser 2 euro u 65 ċentesmu aktar mis-sena l-oħra. L-akbar turija ta' ġenerożità u solidarjetà mill-Maltin baqgħet l-istrina organizzata mill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund li fija nġabret is-somma ta' 5,760,000 euro. Imqabbla mas-sena l-oħra inġabru l fuq minn nofs miljun euro aktar f'din il-manifestazzjoni nazzjonali ta' solidarjetà li issa ilha 30 sena ssir l-għada tal-miliet. Inqas minn ġimgħa wara l-istrina, fl-ewwel jum tas-sena inġabru l fuq minn 1,556,000 euro għad-Dar tal-Provvidenza. Din l-attività irriflettiet tas-sew isimha, festa ta' ġenerożità. Bin-nies kellhom iċ-ċans iżuru d-dar fis-Siġġiewi li reġgħet fetħet il-bibien tagħha l-pubbliku. Is-somma miġbura din is-sena kienet 16,000 euro aktar mis-sena l-oħra. F'żewġ maratoni organizzati x-xahar ieħor, iż-żewġ partiti politiċi l-kbar bejniethom ġabru 1,860,000 euro. Imqabbel mas-sena l-oħra, in-nies fetħu jdejhom sew mal-partiti li bejniethom ġabru 3/4 euro aktar. Il-partiti politiċi l-kbar għamlu l-ġabra tagħhom ta' qabel il-miliet fl-istess jum fl-14 ta' Diċembru u t-tnejn qalu li din kienet l-aktar darba li qatt ġabru flus f'maratoni li organizzaw f'Diċembru. Il-Partit Laburista ġabar l-aktar 1,130,000 euro, somma li tfisser 374,000 euro aktar mis-sena l-oħra. Il-Partit Nazzjonalista ġabar 730,000 euro, żieda ta' 393,000 fuq il-maratona li organizza f'Diċembru tas-sena ta' qabel. Dawn iċ-ċifri huma limitati għal kampanji organizzati fi żmien il-festi u ma jgħoddux il-ħafna donazzjonijiet oħra privati li huwa magħruf li jingħataw f'dan iż-żmien lil istituzzjonijiet differenti.